Piet fejni? It-tifla. it-tifla. Gina, dik il-mara qalba tajba ħafna binti. Tibżax minna? Tiġi fejn huma. U tkellmet? X'ġara Piet? Xejn Salf. Gina stempet u ġiet qajjimni. X'ġralek ħanini? Rajt waħda mara u bdiet misli xari. U billi missitlek xarek? Abxajt ma għalċiki mar ma nafix. U kelmitek? U x'għaltlek? Għajdli għalix ġejjem minn ġili bla xar. Gina, jien għandi ħafna xar. Ita. Allura b'daqshekk kellek għalfejn tibża Gina ħanini. Dik kienet qed tiċċajta miegħek. Dik ħolma sabiħa kellek int. Ara x'namlu. Għada lil dil-mara tal-ħolm impinġuha bix-xahar biex nikkuntentawha. Impinġula xahar twil. Twil, sabiħ, iswed, imġiet. Sewwa hekk. Ejja ħatolqot issa ħanini. Il-ħarsa ta' Ruzan, Salf. Il-ħarsa ta' Ruzan. Gerbu snin. U Gina, illi kienet il-mimmi ta' jnejn Pietru, tfarfreġ ġmiela. Il-preżenza inviżibbli ta' Ruzan fid-dar ta' Pietru Salvina ma naqset qatt. Issa kien imiss li il-ħarsa ta' Ruzan taqa' fuq iċkejkna Gina. U fl-irqad tagħha Gina beda jkollha viżjonijiet ta' mara sabiħa, imma misterjuża. Dan il-programm ġie miġjub lilkom minn Klabb Kodba Maltin.